jgħallem il-materjal li tuża l-art. Jekk jiena pereżempju nidħol fil-kamra tas-sodda fejn nirrakkomanda ħafna għall-mistoqsija tiegħek u nagħmel parke. Meta tħall, tossok iktar soft, tossok iktar warm l-affarji, allura inti awtomatikament qed tgħinek. Ovvjament inti tgħinek jekk inti ħajkollok blinds, Venetian blinds, jew inkella ħajkollok portiera. Il-portiera iktar soft, iktar warm, allura inti ħadd tagħmellek effett ta' awtomatikament, psikoloġikament lilek ħadd tħossok iktar cozy. Jekk inti għandek xi ħaġa bajda kiesħa li hija clinical, iktar ħadd tkun differenti. Jekk inti imorru ċertu kuluri, iktar ma jkun pereżempju jien inħobb nagħmel ħafna l-art iktar skura, toġobni ħafna meta tkun f'dar, għax jiena nħossu dak again gosti l-effett ta' tapit, mentri jekk ikollok il-ħitan bojot u l-art. Skura ħajtik effett ta' tapitu tiftaħlek. Mentri jkollok l-art ċara u l-ħitan ċari, inti se tkun iktar isek klinik, inti meta tmur ġew klinik jew inti tħossok tkun hekk. Isek l-ankwitat. Ħadd ma jagħmellek, mhux se tkun għandek tabib u jagħmellek il-mużika, atmosfera kollox skur. Jiġifieri il-materjal l-istess, pereżempju tkun ġebla naturali, bħal irħama, bħal pereżempju travertin, sa mhux qed ngħid jekk toġobkom xew le. Il-fil tagħha tħossilha tħoss iktar soft. Għandha inti meta tkun ħdej pool jew xi ħaġa u jkollok it-travertin, jekk tagħmel madum normali jew decking, jiġifieri inti għandek madum normali taċ-ċeramika ngħidlu jien. Tagħmel travertin pereżempju u l-injam decking, id-decking huwa ħafna iktar Tossok ħafna iktar soft u affarijietek milli. Isu sejf ukoll f'moħħok ma nafx ilha. Tossok iktar sejf ma jislokx anke kieku tagħmel travertin. Ġifieri għalfejn tażel wieħed mill-ieħor imma dik hija xelta oħra, imma l-feelings huma tlieta differenti u inti l-istess art għandek ta' xi. Mark, ħana l-issa nagħmlu. Jekk għaddejjem bil-proċess u għandkom bżonn parir żgħar dwar l-art, dar raġel jagħtaw tajjeb u bħal ma qed jagħmel miegħi bħalissa tiddejqu xejn isma' jiena aħna mal kamra tal-banju, tista' tgħidilna li ma' materjali taħseb fl-opinjoni tiegħek tajjeb. Nagħmluha hekk. Aw barke apposta.